Rapport tal-Awditur Ġenerali dwar l-Smart Meters ikkonferma l-kontijiet tal-arms dejjem inħadmu prorata. Din il-prattika kienet approvata mir-regolatur. Dan ir-rapport sab li kontijiet maħduma skont din il-metodoloġija ġeneralment kienu korretti qal l-Awditur Ġenerali fi stqarrija ppubblikata mar-rapport. Fir-rapport l-Awditur Ġenerali qal li mir-rapporti oħrajn jista' jikkonferma li kien hemm varjanza bejn il-metodoloġija attwali tal-kontijiet u l-metodu annwalizzat. Fit-tieni każ il-kontijiet jinħadmu billi l-konsum jitqies fuq sena skont il-massimu ta' units u ekokontribuzzjoni li jintużaw f'dan il-perjodu. Fil-fatt l-analiżi tal-awditur turi li s-sena l-oħra 46% u 63% tat-total tal-kontijiet li ġew studjati tad-dawl u tal-ilma rispettivament ma kellhomx varjanza sinifikattiva. Fil-fatt din kienet tanqas minn €2 fis-sena waqt li l-varjanzi ferm aktar sinifikattivi kienu dovuti għal dawk li kkunsmaw b'mod qawwi. L-Awditur Ġenerali nnota wkoll li fil-waqt li jista' jkun hemm lokal bidliet fil-liġi li tirregola dawn il-kontijiet, wieħed irid joqgħod attent kif jagħmel dan għax ikun qed jirriskja li jżidu l-kontijiet ta' eluf ta' konsumaturi l-iktar bil-għaqal. Xi ħaġa li tikkonferma dak li qal il-Gvern fl-aħħar ġimgħat meta qal li d-dikjarazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista kienu jfissru li se jkun hemm eluf ikollhom żieda fil-kontijiet tal-enerġija. L-Awditur innota l-impenn tal-Gvern li jtejjeb is-sistema mingħajr ma jeffettwa l-ħadd ħażin. L-Awditur Ġenerali nnota wkoll li fid-diskors riċenti tal-Baġit il-Gvern impenja ruħu li jindirizza l-kwistjoni relatati mal-metodoloġija tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Żied jgħid li f'dan ir-rigward dan l-uffiċċju jħoss li huwa importanti li nżommu quddiem għajnejna il-prinċipju fundamentali li min inġess għandu jħallas u li huwa stipulat fl-artiklu 191 ta' Trattat dwar il-mod ta' kif tiffunzjona l-Unjoni Ewropea.